Merħba, jena Mario Xfireb, il-program huwa Rasim Bras. Il-bira kien ċelebrat il-Jum Dinji ta' Social Workers. Imma x'inhu social worker, x'inhu x-xogħol li jagħmel, xi sfidi qed jara qudiemu f'Malta. Miegħi fl-istudio Michael Farrugia għal Rasim Bras, ovvjament Rasim Bras miegħek il-President tal-Maltese Association of Social Workers. Grazzi tal-li ingħaqad magħna. Grazzi tal-istadina, Mario. X'inhu social worker? Minn din mistoqsija bażika x'taqt nibda? X'inhu social worker? Social worker huwa persuna li jakkompanja persuni li jaħdem magħhom flimkien magħhom għal mument f'ħajjithom li jkun forsi xi ftit jew diffiċli. Aħna ma naħdmux għall-klijent, naħdmu mal-klijent. Tagħmel din distinzjoni. Iva. Mhux għall-klijent. Mhux għall-klijent, mal-klijent. Ix-xogħol il-klijent irid jagħmlu. Aħna nużaw il-metafora ta' hand holding qisu nżommu l-idejn il-konċett ta' nakkumpanjaw il-klijent f'mumenti li forsi jkunu diffiċli u jkollu bżonn is-support. Ma nitilqux minn għajnuna per se, ma nitilqu minn support. Jisu l-għajnuna timplika li persuna huwa helpless, għandu bżonn l-għajnuna x'mhux kapaċi. Imma aħna nemmnu fuq is-support, ġifieri nemmnu l-kapaċità tkun diġà qiegħda fil-persuna u aħna din hemm biex to empower, nħeġġu, ninkoraġġu lill-klijent jasal u jilħaq il-potenzjal tiegħu. Kulħadd jista' jagħmlu da xogħol, xi kwalitajiet trid ikollok? Kulħadd ma naħsibx li kulħadd jista' jagħmel kollox. Jiġifieri min jagħmel moħħu hemm u jkun jixtieq jasal. Imma da mhux kulħadd kapaċi jkun tabib, mhux kulħadd kapaċi jkun sewwieq, mhux kulħadd kapaċi jkun ġenitur. Jiġifieri jrid ikollok ċertu predisposizzjoni. Vokazzjoni sekretarju. Iva. U nemmnu li huwa it is a vocational study. X'inhu ma l-isfidi li tabtu wiċċkom magħhom illum il-ġurnata? Ara llum is-soċjetà saret ħanuża l-kelma ferm iktar konxja ta' ċertu sfidi, problemi li ilhom jeżistu ħafna, ma qabel forsi konna nitfahom taħt it-tapit, ma nitkellmux dwarhom, il-medja ma titkellimx dwarhom, tevithom. Illum isu kulħadd sar iktar konxju. Ekku. U forsi mhux fuq kollox bl-istess mod. Le. Naħseb il-medja soċjali u l-aċċess għall-informazzjoni għenet ħafna biex tkabbar l-arfin. Il-medja soċjali unikament. Ukoll iva. Li xi kultant fuq jkun hemm ċertu diskors li jista' jweġġo lin-nies. U li mhux neċessarjament dejjem korrett. Fl-istess ħin, da ħadd jew xejn mu kollox tajb jew kollox ħażin, ġifieri jkun hemm element mill-medja soċjali li toħloq għarfien. Lura l-mistoqsija Mario, imma il-social worker llum f'Malta daħal u jaħdem ma' kull qasam. Ġifieri nistgħu nibdew minn sustanzi, alkohol, gambling, lab, vjolenza domestika, tfal li huma f'riskju ta' abbuż, nies li sfaw abbużati fil-passat, kwestjoni ta' mental health, issues ta' saħħa mentali. Dawn l-affarijiet dejjem kienu jeżistu. Dejjem kienu jeżistu, miktar ma jgħaddi żmien iktar naraw il-bżonn u l-ħtieġa li mmorru għalihom li nofru servizz. Il-ħala għax in-nies iktar ma żdiet l-għarfien u naqas ta' ċertu elementi tabu, hemmhekk naraw issa l-awareness, l-effett tagħha, l-effett sabiħ li nies kapaċi jiġu l-qoddim jitolbu l-għajnuna. Ġiek nitkellmu fuq saħħa mentali sa 30-40 sena ilu kienet pjuttost hemm stigma, kienet kemm fuq disabilità. Sa 40-50 sena ilu kien hemm stigma kbira. Illum kulħadd jgħidlek jekk għandek tħoss li għandek problema ta' saħħa mentali, tkellem. Illum differenti għal kollox. U allura nħoloq dan il-gap bejn isu service provision u l-ammont ta' nies li jistaqsu għal servizz. Il-pajjiż social work f'Malta nista' ngħid jien biċċi minn quddiem li qed nagħmlu sforzi biex nindirizzaw l-issues li jinqalgħu u li jkun hemm servizz provdut u li jkun ta' kwalità. Għandna biżżejjed social workers? Le. X'intom tagħmlu biex tħeġġu n-nies? Iktar għarfien, ovvjament we lobby as an association, aħna indipendenti, naħdmu fuq mod volontarju, imma kemm għandkom membri pereżempju intom? Fuq 100-150 xi ħaġa hekk. 150. Ekku. U biex ikollna biss ngħidlek full compliment, għax kważi qatt ma jista' jkollok full compliment, imma l-popolazzjoni kif inhi ta' nofs miljun bejn wieħed u ieħor, x'hemm bżonn? Mela, aħna mill klarifikazzjoni membri fl-association mhumiex riflessi ta' ammont ta' social workers li hemm fix-xogħol. Iktar inizjattivi biex nies jaħdmu fis-settur soċjali. Ġifieri il-nuqqas ta' social workers ma jinħass biss għal-social work, ma nuqqas fil-qasam soċjali jinħass b'mod ġenerali għax huwa xogħol li mhux għal kulħadd. Ġifieri narġgħu marru l-mistoqsija li tkollok predispożizzjoni tkollok il-vokazzjoni. Inti taf li ħatara realtajiet li mhumiex faċli, fl-istess ħin għandek is-sodisfazzjoni li inti qed taħdem ma' xi ħadd qed toffri servizz fl-aħjar interess tal-klijent u fl-aħħar mill-aħħar fl-aħjar interess tas-soċjetà. Ejja niġu għal-mod kif tħarsu lejn jiena nifhem ix-xogħol li tagħmlu intom ikolkom puls fuq dak li qed jiġri fis-soċjetà.
Kif inbidlet Malta inti f'nofs it-tletinijiet tiegħek le bej wieħed ieħor, ġifieri Bej wieħed ieħor. Allura nifhem li għandek iktar minn 10 snin li qed taħdem dan il-qasam. Ekku. Bej wieħed ieħor. Just about. Eżatt. F'dawn l-10 snin, kif rajt is-soċjetà Maltija tinbidel? Għax jiena diġà għamiltek jew għaddejna l-kumment li l-istess sfidi li għandna llum dejjem kienu l-istess affarijiet. Għaw iktar għarfien imma. Okej, għaw iktar għarfien, imma m'għandix dubju illi l-użu ta' sostanzi nbidel. Jew x'tip ta' sostanzi, jew min qed jieħu xiex. Forsi anka problemi oħrajn inbidlu fej qabel forsi kienu ftit illum il-ġurnata żdiedu u kien hemm dawk li qabel kienu ħafna llum naqsu. Kif x'polza għandek ta' sitwazzjoni? Ir-realtà ta' Malta f'daw l-aħħar, inti staqsejn f'daw l-aħħar 10 snin. Ġifieri f'dawn l-aħħar ħansemmu 25 sena as a bulk, so mill-bidu mill-bidla tal-millennium. Żdiedu l-ammont ta' barranin f'Malta. Żdiedu l-aċċess għal sustanzi. Nuqqas ta' biża' mis-sustanzi. Kien hemm tibdiliet fis-soċjetà anke bl-inklużjoni meta sibna fl-Unjoni Ewropea, pereżempju, kien hemm iktar taħlit ta' kulturi. Mux qed ngħid dawn huma affarijiet ħżiena, anzi affarijiet li kellna bżonn, fl-istess ħin imma ġabu bidla fis-soċjetà, ġifieri s-soċjetà u l-problemi u l-progress jirriflettu s-soċjetà fejn qiegħda. Mela jekk inħarsu lejn sustanzi saħħa mentali, apparti li żdiet l-arfin u allura n-nies qed jarfu li hemm problemi u qegħdin jitkellmu bħalma qegħdin iktar kmieni, il-challenges inbidlu ovvjament imma għax bħal pereżempju nitkellmu kien hawn żieda fil-popolazzjoni, diffikultajiet fis-suq tal-proprjetà pereżempju, għandek iktar nies jew tendenzi li għandek iktar nies li jiġu homeless, speċjalment barranin li forsi jitħadmu fuq bil-prekarjat u fil-li qed jaffordjaw kera fil-li f'daqqa waħda ma jistgħux iħallsu l-kera. Dawn is-sitwazzjonijiet li huma riflessi tas-soċjetà kif bħalissa mhux ġasta Malta llum il-ġurnata nitkellmu wielna nitkellmu fuq il-globalizzazzjoni, ġifieri huma pari passu naraw parallel processes ta' dak li qed jiġri Malta f'pajjiżi oħrajn. Kif tqabbel f'dal-kuntest allura kif tqabbel Malta ma' dak li qed jiġri? Ejja ngħidu stat ieħor membru fl-Unjoni Ewropea viċin tagħna l-Italja pereżempju, ma mbagħad tista' tmur in-naħa ta' fuq, tista' tmur lejn l-Iżvezja u l-Finlandja fejn ir-realtajiet huma differenti. Differenti imma meta nitkellmu aħna bħala association niffurmaw parti minn International Federation of Social Workers li internazzjonali imma ovvjament aħna nappartjenu għall-Laqda Ewropea. Meta nitkellmu fuq l-isfidi li niltaqgħu magħhom lokalment, nistgħu nosservaw li huma simili ħafna. Ġifieri fejn għandek postijiet li l-użu ta' sostanza huwa ogħla, jew għandek inċidenza ta' homelessness li hija inqas jew li hija iżjed. Ġifieri dejjem ikollok pajjiżi li jvarjaw, imma bejn wieħed u ieħor bl-istess mod, l-istess tipi ta' problemi. U iktar bħalma qegħdin iktar kmin xorta waħda kullimkien hemm nuqqas ta' nies li jridu jaħdmu fil-qasam soċjali. Ġifieri di tinħass kullimkien. Iva. Il-progress iġib regress, taħseb? Interessanti. Min ix-sejjer żball smajta rajta x'imkien. Ma nħalltux il-progress mal-iżvilupp. Min ix-sejjer żball il-World Health Organization, il-WHO, tqabbel tagħmel distinzjoni bejn progress u żvilupp. Ġifieri aħna ninkoraġixxu li jkun hawn iktar żvilupp għax il-progress mhux neċessarjament dejjem jikkontribwixxi għal żvilupp u jekk ikun hemm progress u skont xi progress ikun mhux neċessarjament jirrifletti progress fis-soċjetà u kull min jitforma parti minn soċjetà. Ġie konna nitkellmu iktar kmieni, importanti li meta jkun hemm progress inħarsu minn fejn tlaqna, x'kienu l-miri tagħna, fejn wasalna, nieħdu stock take dak li ngħidu. Ħalli we make sure that ma nħallu naċċertaw ruħna li ma nħallu l-ħadd warajna. Għaliex għandek hemm riskju li meta qed jgħaddu ċertu liġijiet, pereżempju, jew qed tanalizza ċertu sitwazzjoni li tkun li jkun fiha l-pajjiż u inti qed tipprova tibqa' tavvanza bl-affarijiet li qed tagħmel, hemm ir-riskju li tal-nies warajk. Mhux neċessarjament, imma mhux kulħadd ħajkun preparat u mhux kulħadd ħajkun lest li jilħaq ċertu livell ta' pereżempju ħan nitkellmu il-liġijiet li għaddew daw l-aħħar 10 snin fl-LGBTIQ community. Ġifieri kienu Pożittivi, le? Pożittivi immens. Il-bidla li rajna kienet pożittiva u ġabet bidla enormi, shift enormi fis-soċjetà Maltija lokali qegħdin ngħidu kif tħares lejn il-popolazzjoni LGBTIQ f'Malta, l-komunità. Biss però għandek nies li ma kinux lesti għal din il-bidla u kważi ġew iktar reżistenti. Ġifieri hemmhekk fejn importanti
bħalma dejjem ngħidu noħolqu dialogu, mhux qed ngħidu waqfu l-liġijiet, mhux qed ngħidu ma nkomplux mexxin il-qudiem, imma hija aħna u mexxin il-qudiem aħna u ninvestu fil-progress u naċċertaw ruħna li qegħdin niżviluppaw, inħallu spazji għal dialogi ma naqbdux nafsu l-gas mal-pjanċa bħala ma jgħid il-Malti u nibqa' dejjem bid-dritt bil-possibilità mhux forsi li ninsew, forsi ninsew il xi ħadd, ma dak huwa riskju dejjem. Ma mbagħad ikollok ir-riskju li għandek in-nies li qegħdin jistennew li jkollhom ċertu drittijiet u huma parti mis-soċjetà u mill-komunità u huwa ovvju li għandu l-lum huwa bħala ovvju li għandu jkollhom ċertu drittijiet. Drittijiet kollha, mhux ċertu drittijiet kollha. Ma jekk ħatoqgħod tistenna biex ittihomlhom daw tgħaddilhom ħajjithom kif ġralhom ta' qabilhom. Kif ġara ta' tgħaddilhom ħajjithom u gawdewx minnhom. Mid-darba u elf. U jiena mhux infatti għalhekk qed ngħid ma mhux nifqu milli nilleġislaw, mhux nifqu milli nimxu l qudiem, imma waqt li qed nagħmlu hekk noħolqu spazji ta' dialogi biex nippruvaw kemm jista' jkun effort, sforz unit bejn kulħadd ħalli kulħadd ikun on board. Impossibbli li toġob il-kulħadd, impossibbli li taqdi l-bżonnijiet ta' kulħadd, impossibbli li you entertain everyone, ġifieri, imma importanti li tħalli lin-nies their voice, their opinion, tihom vuċi u teduka tinduna mbagħad fejn tista' teduka iktar. U hemmhekk fejn minn progress ma nibqax progress waħdu ma jiġi żvilupp ukoll. Min-naħa l-oħra, tista' tagħmel il-punt di vista l-oħra li il-biċċa xogħol. Dejjem. Jekk inti jkollok liġijiet li tkun fuq quddiem nett fil-mod kif qed tgħaddi daw il-liġijiet, però ma jfissirx li l-liġijiet se waslu għall-bidla fil-kultura, di tħossuha u fil-mentalità. Iva u le, ħanejlek l-affarijiet jindraw. Kif konna nħarsu lejn Minister Żbal 2011 meta għaddiet il-liġi tad-divorzju, ġifieri kien il-pajjiż kważi kien maqsum. Il-ġurnata nitkellmu fuq divorzju jisu mhux qisu xejn mhux xejn, xorta waħda għad baqa' elementi jew pockets fis-soċjetà li jħarsu lejn id-divorzju u s-separazzjoni bħala stigma, bħala tabu. Biss però il-lingwa u dik ħaġa oħra, ġifieri aħna nemmnu bħala professjoni u mhux just social workers, helping professionals oħrajn nemmnu li l-lingwa tagħti l-poter lin-nies. Il-lingwa tina l-abilità li nesprimu ruħna, il-lingwa tina l-abilità li nifhmu, li ninformaw ruħna, tina għarfien, bħalma jgħidu l-Ingliżi knowledge is power, ġifieri meta inti qed you empower, ġifieri tagħti il-poter lin-nies li jedukaw ruhom qiegħed tkabbar l-arfien in ġenerali tas-soċjetà. U hemmhekk fejn nemmnu wkoll li toħloq dialogu li tagħti lingwa lin-nies li jitkellmu biex jitkellmu ħa tgħinhom biex jedukaw ruhom jinformaw ruhom u jagħmlu deċiżjonijiet iktar informati. Hawn min jiddeskrivi s-solitudni bħala l-pjaga prinċipali tas-soċjetà li qed ngħixu fiha llum il-ġurnata 2024 imma ilha forsi magħna 15 snin, forsi anke iktar minn ma konna nafu. Is-solitudni. Iva u le. Mela, għandek faxxa ta' nies forsi dawk li huma iktar avvanzati fl-età u iktar draw f'sens ta' komunità. Kikonna nħarsu lejn qasanej 30, issa anke naqri iktar lura 40, 50 sena ilu ħafna drabi n-nies ikunu marbutin mar-raħal bil-familja stiża. Jafu l-xulxin. Bib ma bib wara l-kantoniera, kulħadd jaf il-xulxin. Ma tantx dik ħafna postijiet. Ma tantx għadha u għandi iktar element ta' anonimità illum il-ġurnata, ġifieri tgħix ġo blokka ta' nies Ma tkunx fil-ħadd iktar. Aħseb wara kemm ħajkollok relazzjoni x'tib ta' kinship qabilta li tibni relazzjoni magħhom daw in-nies. Hemmhekk toħloq spazz ta' iżolazzjoni jew solitudni biex nuża l-kelma li użajt inti. Inħarsu wkoll kif konna naraw lejn iż-żgħażagħ tal-lum il-ġurnata li kważi rari tara l-żagħżugħ jew żagħżugħa jħarsu bid-dritt. Kulħadd iħares lejn il-smartphone. Ġifieri dik ukoll toħloq element ta' komunità hemmhekk. Komunità ma virtwali, imma virtwali. Ġifieri tinaqqas l-element tal-human interaction. Ġifieri tmur supermarket għandek is-self checkout, tinqeda online. Ġifieri l-element ta' human interaction jgħid jonqos u dik ħadd ikkontribwixxi għal solitudni. Apparti minn hekk ma nistgħux nevitaw milli nsemmu l-COVID, il-pandemija tal-COVID-19 u kif affettwat lin-nies u għad baqalna ġifieri naħdmu ma' nies li għadhom jibżgħu joħorġu. Ġifieri dik hija realtà wkoll. Michael Farrugia, President tal-Maltese Association of Social Workers. Grazie ħafna tal-imma. Grazie lilek tal-opportunità. Rasim Bras. Rasim Bras kull-jum fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 nofs ta' filgħaxija, ssibuna wkoll fuq YouTube l-intervisti kollha hemmhekk. Tistgħu tarawhom kollha kemm huma. Grazie ħafna.